Il-familja ta' Daphne Caruana Galizia ippreżentat protest fil-Primawla tal-Qorti Ċivili fejn qed titlob li l-azzjonijiet tal-Prim Ministru Joseph Muscat jiġu investigati. Ir-raġel ta' Daphne Caruana Galizia kif ukoll ulieda Matthew, Andrew u Paul resqu protest ġudizzjarju li jgħid ukoll li l-Prim Ministru għandu jirtira mill-investigazzjoni kriminali tal-qtil ta' ommhom, kif ukoll mill-inkjesta indipendenti separata li tinsab għaddejja. Il-familja qalet li l-lit l-eminija tal-Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Schembri, kien identifikat bħala wieħed mis-suspettati wara dan l-assassinju meta Muscat ta' aċċess lill-istess Keith Schembri għall-investigazzjoni. Il-familja qed titlob ukoll li minn barra li ssir investigazzjoni fuq l-azzjonijiet tal-Prim Ministru tali provi u evidenza għandhom jiġu preservati fejn qalu wkoll li qegħdin iżommu lill-Prim Ministru Muscat responsabbli għall-aġir tiegħu. Il-protest ġie ffirmat mill-avukati Teris Komodini Kakija, Yves Borg Costanzi, Jason Azzopardi u l-istess raġel tal-vittma Peter Caruana Galizia. Intant, fi żvilupp separat, il-kumpilazzjoni biex jinstemaw il-provi ta' Jorgen Fenech, il-negozjant li jinsab mixli bil-kompliċità fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, ġiet assenjata għal quddiem il-Maġistrat Nadine Lija. Dan sar magħruf wara li kif isir skont il-prassi tal-kumpilazzjonijiet saret polza biex il-kumpilazzjoni tiġi assenjata quddiem maġistrat u tela isem il-Maġistrat Nadine Lija. Għadu mhux magħruf jekk il-Maġistrat Lija u se taċċetta jew tirrinunzja biex qudiema jinstemaw il-provi kontra Jorgen Fenech. Dan peress li l-Maġistrat hija il-mara tat-tifel tal-Avukat Pawlu Lija li huwa l-Avukat tal-Partit Laburista u l-Avukat tal-Prim Ministru.